Statistika mill-Uffiċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li matul is-sena li għaddiet ġew iġġenerati 1,800 miljun euro permezz tal-kummerċ online. Dan ifisser żieda ta' madwar 14% fuq is-sena ta' qabel. Dan filwaqt li tul is-sena l-oħra kien hemm żieda ta' madwar 4% ta' negozji li bijaw il-prodotti tagħhom fuq siti online. L-istatistika turi wkoll kif l-iktar intrapriżi li jużaw l-internet biex ibijaw il-prodotti tagħhom huma dawk fis-settur tal-akkomodazzjoni u s-servizzi tal-ikel, trasport u l-komunikazzjoni. Isegwu s-settur tal-bejgħ lil ħwienet u l-konsumatur. L-istatistika turi wkoll kif il-maġġoranza tal-intrapriżi Maltin jarfu l-importanza tal-preżenza kummerċjali tal-prodotti tagħhom online. Dan hekk kif aktar minn 85% għandhom sit tagħhom fuq l-internet. Kważi l-intrapriżi kollha li jħadmu 10 persuni jew aktar jużaw il-kompjuter u l-internet. Mill-istatistika ħareġ ukoll il-maġġoranza tal-intrapriżi lokali qegħdin jażlu li jabbunaw għal servizzi bl-internet aktar veloċi. Minkejja li aktar negozji qed joqogħdu fuq sistemi teknoloġiċi, il-metodu l-aktar popolari għall-logħti tal-invoices baqa' dak tal-użu tal-karta. Idħol fuq huwa.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.